Din is-sena Malta se tfakkar l-450 anniversarju tal-assedju l-kbir. L-assedju l-kbir beda f'Mejju tal-1565 meta l-Imperu Ottoman invada lil Malta dak iż-żmien immexxija mill-Ordni ta' San Ġwan. Biex ifakru dan l-avveniment il-Kunsill Malti għall-Arti u Heritage Malta qed jorganizzaw numru ta' attivitajiet li se jagħtu l-opportunità lin-nies biex jisploraw il-ħajja tal-protagonisti fi żmien l-assedju l-kbir. Attivitajiet li għalihom ikkonferma l-attendenza għall-Gran Mastru tal-Ordni ta' San Ġwan f'Rametju Festing li bħalissa jinsab f'pajjiżna. L-attivitajiet li se jservu ta' okkażjoni biex il-poplu Malti jirrifletti fuq ir-rispett bejn il-Kristjani, il-Musulmani u r-reliġjonijiet u l-etniċtajiet l-oħra kollha. Fi 17 ta' Mejju jingħata bidu għal attivitajiet permezz ta' avvenimenti fil-Mużew Marittimu fil-Birgu. Kienet Gambin fisem Heritage Malta fisser l-importanza li se tingħata lil Forti Sant'Irmu u Sant'Angelo waqt din il-kommemorazzjoni, fortifikazzjonijiet kruċjali waqt l-assedju l-kbir. Sant'Irmu għandna attività ewlenija għall-aħħar ta' Ġunju fejn ħajkun hemm performance teatrali interattiva fejn dawk illi ħajjipparteċipaw ħajkunu jistgħu jifmu dak li ġara qabel, waqt, kif ukoll wara l-assedju. Barra minn hekk imbagħad f'Sant'Angelo marbuta mal-Wirja Internazzjonali li ħanamlu fil-Palazz tal-President bejn l-ewwel ġimgħa ta' Settembru u l-ewwel ġimgħa ta' Diċembru. Se jkun hemm konferenza internazzjonali li fiha ħajnaqdu uħud mill-iktar studjużi ewlenin ta' dan l-avveniment biex naqsmu flimkien l-aħħar riċerka fuq dan l-episodju li mmarka s-seklu 16. Wara diversi xhur ta' battalji, l-assedju ntemm fit-8 ta' Settembru, assedju li kellu effett kbir u li wassal għal bidu tal-bini tal-Belt Valletta sena wara. U għalhekk li bejn is-6 u 8 ta' Settembru se jaslu f'pajjiżna membri tal-Ordni ta' Malta biex jieħdu sehem f'attivitajiet kulturali u liturġiċi flimkien ma' delegati Maltin fosthom qudiesa pontifikali fil-Belt Valletta. Barra minn hekk aktar tard dan ix-xahar se jitnieda blog li se jkun jikkonsisti fi djarju ta' avvenimenti biex il-pubbliku jerġa' jgħix dak li l-poplu għadda minnu snin ilu.